għazbejja wis imsemmi għaliex għandu storja kbira kemm snin twal dan ilu mammar sew bil-bejjem sew bin-nies jiġduħlu l-erin u l-oqbra miftuħin b'daqqa ta' fis hemm instaffu ħaru għadam illi jottelu f'ta' snin fil-mużew tal-Belt Valletta xi ftit minnhom miġburin imma nħallu żmien il-qedem u nitkellmu minn id-dbar illi żejnu ġrajiet ardna blefu rrida tal-azzar nisli minn fuq triq tal-ħajja għax-xogħol tagħhom magħrufin u għalhekk sal-lum dawn kollha baqgħu sewwa msemmin min imsemmi għall-qlubitu min għall-mużika jew kitbiet l-iskultura jew pittura jew ta' Malta il-ġrajiet. Ħażebbuġ għalhom illi bulida tmur tiftaħar lejl u nar għax intraħal in-nies kbar. Ma ninsewx ukoll it-twajba illi xelu bil-qdusija anzi minnhom sejjer nibda din l-imbirka poeżija l-isqof kbir Franġisk Saverju illi mexxa lil Maltin kien imsemmi għall-tjubitu mal-imsejkna u mal-fqajrin il-qaddis Dun Giuseppe Furmi waqt il-festa tħabat sħiħ biex idur bil-morda kollha sakemm magħhom mar jistrieħ hekk ukoll Dun Filip Kallejja baqa' xempju tal-qassis waqqaf il-missjoni l-kbira u għamel mewta ta' qaddis sabiex jgħinu f'dik il-ħidma u biex kollox jimxi sew kellu wensu wisq għajnuna fil-qassis Dun Bartilmew kellna wkoll qassis imsemmi għal-missjoni tal-pagan il-magħruf Monsinjur Ċilja fil-qdusija sew kien dan. Ħażebbuġ għalhom illi bulida tmur tiftaħar lejl u nar għax intraħal in-nies kbar. Issa nsemmu lil poeti rashom kollha ranti mżejna hawn minħabba Dun kantana żgur li ħadd ma joqgħod f'dejna għax Dun Karmanna bla qiegħda lil pajjiżna u kull ma fih kiteb l-innu tar twelidna u għall-Malti tħabat sħiħ u l-Malti qed insemmu x'nibda ngħidlek dwar vassalli li bil-fjur ta' snin żogħżitu din l-art ħelwa kellu jħalli imma qalbu baqgħet tixar għal din
taħħa għaliex hu kien l-ewwel wieħed li mitrab tal-art refaħħa u kif binna il-grammatika u dizzjonarju kbir ukoll u mill-jasal lil pajjiżna kieku xtaqja ħasra jħoll għalkemm f'ħajtu tajt x'kemm qala kulħadd issa jrodlu ġieħ tant li f'bib ir-raħal tagħna għandu mafkar wisq sabiħ. ħasebbuġ għalhom milli bulida tmur tiftaħar lejl u nar għax intraħal in-nies kbar. U biżani fil-pittura ħalla kwadri sbieħu kbar lil Natala huwa xogħol tiegħu dak il-ġmied ta' Vintartal l-iskultura Anton Xortino żgur kull Malti sema b'dan għax kulħadd jorbotlu ismu mal-Aziz Kristu Sultan. Imbagħad fu Franġisk Savelju ta' Pisani wkoll kuġin wera wkoll il-kobor tiegħu fil-Bradella xogħol wisq kbir. Kellna u għandna nies tal-liġi saħansitra imħalfin biss insemmu l-kamilleri ta' Gulija u Puliċin. Is-Sur Maskal Jazebbuġi ikkompona għal-miliet dik il-ħelwa sinfonija li ma' Malta kollha ġriet. U hawn twildet l-ewwel banda kulħadd jafal ta' Indrin għax bil-briju tad-daq tagħha tajt x'kemm ferħet qlub Maltin. ħasebbuġ għalhom milli bulida tmur tiftaħar lejl u nar għax intraħal in-nies kbar. Dummi killi saqab demmu u wis Aziz din l-art Maltija. Dummi killi l-bniedem talla dummi kill ġgan tal-qlubija. Dummi killi jerfu għaqlu lil din l-art ma' demmu ta' hekk kallimhom lill-Franċiżi xi ġifieri libertà. Dummi killi għalkemm għali tħallat sewwa mal-fqajrin hekk kallimhom lill-Franċiżi kif ikunu daqs xulxin. Dummi killi żamm ir-rabta mal-irħula waqt id-newwa hekk kallimhom lill-Franċiżi kif ikunu għawa sewwa. Dummi killi ħab lill-Alla ħab lil-Ħutu bl-akbar tiba. Dummi killi jibqa' dejjem xempju ħajta l-aqwa mġiba. Jintwelid ġo dan ir-raħal raħal xemxi f'nofs il-gżira naħseb